Meta fil-Parlament il-Ministru Manuel Mallia kien qed jagħmel dikjarazzjoni dwar l-inċident li seħħ l-erba' li għadda spikka l-aġir tad-deputati nazzjonalista. Bajat u storbju dawn bdew jippruvaw ifixklu l-ispjegazzjoni tal-Ministru. Bil-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco jgħid tal-aktar minn darba illi dak ma kienx il-ħin li jagħmel l-istqarrija tiegħu il-Ministru. Intant il-Ministru Mallia assigura li fl-ebda mument ma għamel cover-up dwar dan il-każ u għan nifsu iħossu mweġġa u tradut b'dak li ġara. Anke l-ulidi ġili kullu fil-karozzi tiegħu, illi jien sa nafda lill-ulidi meta jien inkun naf illi fil-fatt li hemm dal-perikolu. Il-Ministru għamilha ċara li jekk kien hemm xi ħadd min-naħa tal-Ministeru tiegħu li prova jagħmel cover-up huwa jitlob ir-riżenja tiegħu b'mod immedjat. Li jekk jiġi provat li xi ħadd anke mill-Ministeru tiegħi ipprova jagħmel da, jien inkun l-ewwel wieħed li nitlob ir-riżenja tiegħu. Il-Ministru tal-Intern spjega kif ex-Ministri Nazzjonalisti tal-Intern ukoll kellhom assenjati magħhom uffiċjali tas-sigurtà li kienu jkunu armati. Spjega wkoll li hemm persuni oħra illi qatt għandhom assenjati magħhom uffiċjali tas-sigurtà armati. Il-President Emeritus Dr. Edi Fenekadami, is-security tiegħu armat. In-nies li hemm mar-Sisi huma armati. Persuna oħra li fil-passaġġ li kellha assenjati magħha uffiċjali tas-sigurtà armati kienet il-blogger Daphne Caruana Galizia tenna l-Ministru Manuel Mallia fost l-ajjat u l-interruzzjonijiet tad-deputati nazzjonalisti.